Għal darbohra l-Ministru tat-Turiżmu qalilna biex nistennew daqsxejn oħra biex jgħidilna kemm ħallas mit-taxxi tal-poplu lill-awtur u komiku Brittaniku David Walliams meta dan preżenta l-multa film-awards ta' sentejn ilu. Ta' minkejja id-deċiżjoni ta' Tribunal tad-Data Protection li ma' deċiżjoni kienet appellata u minkejja li 6 ijiem ilu l-qorti ddeċidiet illi l-Kummissjoni tal-Films trid tgħid kemm il-Gvern ħallas lil Walliams. Iżda, Clayton Bartolo, xorta waħda għadu qed jaħrab milli jwieġeb domanda sempliċi ħafna. Kemm ħallsuh lil Walliams? Hemm sentenza u aħna se nkoqgħdu neżegwixxu dik is-sentenza. Ma sentenza qaltilkom biex tippubblikaw kemm tħallas. Issa kif kun ippubblikat id-dokument, ser ikun pubblikat skont is-sentenza tal-qorti. Bartolo illi l-professjoni tiegħu hija dik ta' accountant qed jibqa' jsiba bitqila milli jgħid liċ-ċittadin kemm nefaq mit-taxxi fuq il-Mediterranean Film Festival. Festival ieħor illi għandu x'jaqsam maċ-ċinema industrija ċertament bżonn juża l-ekonomija Maltija madankollu għal xi raġuni issa ilu xejn inqas minn 8 xhur jaħrab milli jagħti risposta ċara u tonda. It-tlieta filgħodu Net News għal darb'oħra reġa' staqsieħu għal darb'oħra reġa' ħarab milli jwieġeb. Il-Mediterranean Film Festival kemm ġie jiswa għaddew 8 xhur issa. Ftit tal-jiem oħra se nkoqgħdu noħorġu rapport sħiħ li juri kemm intefaq fil-Mediterranean Film Festival, kemm kien l-investiment fih u x'kien ir-ritorn illi ħa pajjiżna. L-istess bħal m'għamel f'Settembru. Dwar il-Film Festival diġà weġibt drabi oħra u konna għedna li fi żmien 3 xhur sa mid-data tal-Film Festival se nkoqgħu noħorġu rapport dettaljat u awditjat dwar dak kollu li ntefaq u x'ħal pajjiż minnu. L-istess bħal m'għamel f'okkażjoni oħra. Diġà spjegajt li kif ikollna rapport f'idejna kont ippubblikaw. Ma kontet li ħanistennew sa Settembru, issa Settembru għaddaw mar wasal il-miliet kważi. Diġà ta' spjega l-kollegi tiegħek. U riċentament ftit tal-ġimgħat ilu meta qalilna li kien se jippreżenta kollox mal-lifta il-Parlament. Il-Mediterranean Film Festival kemm ġie jiswa? Il-Mediterranean Film Festival ser ikun qed impoġġi rapport fuq il-mejda tal-Kamra fl-ewwel jiem meta jerġa' jiftaħ il-Parlament wara l-ferjat. Skont ma qalilna l-Ministru nnifsu suppost ilna nafu minn 3 xhur wara l-avveniment xew minn Settembru iżda it-tlieta filgħodu reġa' iddeċieda iħalli lil kulħadd bla risposta. U qalilna nistennew ftit ieħor. Settembru qed ftit tax-xahar, issa qed ngħidlek ftit tal-jiem oħra, hemm differenza. Hemm differenza. U minħabba li l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Ministru kienet organizzata fuq il-fosos tal-Furjana, staqsejnieh dwar il-qagħda prekarja li din iż-żona qed titħalla fiha. Lok ta' wirt nazzjonali illi jilqa' eluf ta' nies matul is-sena, imma illi qed jitħalla fi stat ta' abbandun totali. Aw fanali neqsin il-Grenenis huma li huma post. Hemm diskussjonijiet għaddejjin anke flimkien mal-Ministeru tal-Kultura, Sovrintendenza tal-Kultura sabiex bekk naraw xi jkun hemm bżonn li jsir. Ma meta ħassir xi ħaġa. Waġibtek, għaddejn bid-diskussjonijiet. U kif jiġdu il-filmati miġbuda minn Net News, l-istat tal-fosos bħalissa jitkellem waħdu. Fanali nieqsa u ħadd m'għandu idea fejn jew għand min jinsabu, fosos u ġebel imkisser, żjud mal-art u żdingar totali.